Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Arawni xil-bist illum, illum veru ksieħ. Mhux bħas-sajf, għax fis-sajf peress tkun ħafna sħana, flokku xorts ikunu biżżejjed. Però rrid nieħu ħsieb illi nilbes xi beretta jew xi kappell u anke xi nuċċalli tax-xemx. Fix-xitwa mbagħad bil-kontra, għax iktar ma tilbes ħwejjeġ, iktar tkun komdu u sħun. Meta tibda tlesti biex toħroġ, tara li tilbes flok ta' taħt, xi jersey ta' suf, qalzit twil u boots. Qabel toħroġ tara wkoll li tkun libes ġaketta ħoxna, skufja, xalla u gwanti. Illum, Nunu u baba qed jifirdu l-ħwejjeġ skont jekk humiex tajbin għall-kesħa jew għal meta tkun isħana. Jien naħseb li aħjar intuhom daqqatit għax għandhom ħafna ħwejjeġ jaraw. Ara dan flok tas-suf bil-kmiem twal bħal jersey. Tgħid għax-xitwa jew għas-sajf dan. X'taħsbu intom? Veru, dan il-flok tajjeb ħafna għal ġranet kesħin tax-xitwa. Alla ħares tilbsu fis-sajf għax min jaf kemm tħossħana kieku. Ara, dan flok bil-kmiem qosra. Sewwa qed taħsbu, il-flok bil-kmiem qosra nilbsuh fis-sajf. Hawn aktar ħwejjeġ tafux. Din ġakketta. Ekku nilbsuha fix-xitwa. U ara għandna skufja u xalla. Ukoll nilbsuhom fix-xitwa. Issa għandna karkur. Dan meta tilbsu Nunu? Fis-sajf jew fix-xitwa? Nunu jaħseb li l-karkur nilbsuh fix-xitwa, imma baba qed tgħidlu li jekk jilbsu fix-xitwa u tagħmel ix-xita min jaf kif jixxarbulu saqaħ. Kos, veru hux. Il-karkur adattat aktar għas-sajf milli għax-xitwa. Ejja, fadal l-aħħar ftit ħwejjeġ. Għandna pari gwanti tas-suf. Proset, dawn tajbin għax-xitwa. U anke dan il-coat twil tgħidx kemm iżommna sħan fix-xitwa. Ġitni idea. Tridux nilagħbu logħba flimkien. Ara, jiena se nurikom xi stampi ta' xi ħwejjeġ. U mbagħad intom tridu tgħiduli nilbsuhomx fis-sħana jew fil-bart. Tlaqna. Ara, malja tal-hawn. Meta tilbisha l-malja tal-hawn? Fis-sħana inti tħobb tmur tawn fis-sajf. Ġakketta. Il-ġakketta meta nużawha? Fis-sħana jew fil-bart? Ekku, fil-bart. Il-ġakketta tkun magħmula minn materjal apposta biex iżommna veru sħan. Il-flok taċ-ċingi. Il-flok taċ-ċingi meta nużawh? Fis-sħana jew fil-bart? Fis-sħana. Il-flok taċ-ċingi jgħinna nżommu friski fix-xhur sħan tas-sajf. U tajt, liema minn dawn il-ħwejjeġ nista' nilbishom mal-flok taċ-ċingi? Il-boots? Le. Ix-shorts? Iva. L-iskufja? Le. Il-karkur u l-beretta? Iva. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.